ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Inħallasom għal xejn, kullum kien trab. Ħara raħi, ħanoqgħod bil-qedaw, ħanikkalma, naqra u naqra ktieb għax daw jikkalmawni lili. Enrico il-kelb. Enrico huwa kelb tar-razza Chihuahua. Huwa kelb iswed u żgħir. Kull filgħodu Enrico jqum fis-7. Jiekol froġa bħala kolazzjon u jmur jiġri biex jaqbad it-trasport għall-iskola. Qabel kienu waslu missieru bil-karozza, imma issa minn mindu tfarfar qiegħed jirkeb il-van tal-iskola. L-iskola jiltaqa' ma' sħabu l-klieb l-oħra. Jiltaqa' ma' klieb ta' kull għamla, kbar, żgħar, bojott, suwed u kannella. L-akbar ħabiba tiegħu hija Simba, kelba skura u xkejkna bħalu. Joqogħdu ħdejn xulxin għal-lezzjonijiet kollha. Għalkemm jaqblu ħafna, jħobbu suġġetti differenti. Is-suġġett favorit ta' Enrico huwa l-Malti, waqt li ta' Simba huwa l-matematika. Fil-break iħobbu jilagħbu noli u futbol. Meta tkun ix-xita, joqogħdu ġewwa jilagħbu b'xi ġugarelli jew jaqraw xi ktieb interessanti. Enrico iħobb jaqra l-istejjer tal-maġija u s-seħer, waqt li Simba tħobb taqra kotba fatwali fuq ix-xjenza u l-ispazju. Inti fuq xiex tħobb taqrom il-kotba? Wara l-iskola, Enrico jmur ma' Simba sal-bandli. Idumu hemm siegħa, imbagħad imorru d-dar tagħhom. Kif jasal, Enrico jieħu li kelli jkunu lestewlu ommu u missieru. Wara jgħin lill-ġenituri tiegħu jnatfu u jagħmel ix-xogħol li tkun tagħtu l-għalliema. Sakemm isir il-ħin biex jitla' jorqod u joqgħod jara t-televiżjoni. Imur jaħsel snienu u jintefa' mitluq fis-sodda. Ommu taqra l-istorja fantastika u x'int murajnu bih, tbusu fuq ġbinu u titfi l-lampa. Ħammur nara fejn marret dik,